B'investiment ta' 2.7 miljun euro fis-swata għaddej xogħol estensiv biex tissaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl fejn jiġu installati madwar 10 kilometri ta' cables taħt l-art b'voltaġġ medju li se jaqdu l-estensjoni l-ġdida tas-substation Disi fl-Imsida ma' oħrajn fil-lokalitajiet ta' Birkirkara, l-Imsida u Santa Venera. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli u ċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Enemal tal-Inġinier Ryan Fava żaru s-sit tal-proġett fis-Swatar. Dawn ix-xogħlijiet iżidu l-konnettività fis-sistema ta' distribuzzjoni fejn fil-waqt li saħħu r-reżiljenza iżidu wkoll il-flessibilità fin-netwerk nazzjonali biex f'każ ta' ħsarat it-tekniċi tal-Enemalta jkunu jistgħu jerġgħu jipprovdu s-servizz lill-klijenti fl-inqas ħin possibbli. Il-Ministru Dalli spjegat li dan il-proġett hu parti minn programm usa ta' modernizzazzjoni tas-sistema b'xogħlijiet simili li diġà għaddejjin jew ippjanati madwar Malta u Għawdex u investiment dirett fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-Ministru faħret il-kooperazzjoni bejn il-kunsilli lokali, ir-residenti u l-ħaddiema fuq il-post li kollha kellhom sem importanti biex ix-xogħol jitwettaq b'mod effiċjenti u bl-inqas inkonvenjent possibbli għall-pubbliku. Fil-fatt qegħdin naraw li niffukaw fuq lokalitajiet differenti ħalli nibqgħu għaddejjin bix-xogħlijiet ħalli permezz tagħhom inkunu qegħdin insaħħu s-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. U x-xogħlijiet li qegħdin nagħmlu hawnhekk fis-Swatar jiżdiedu wkoll ma' xogħlijiet li għaddejjin fejn il-pjan oriġinali tagħna kien li nagħmlu 62 kilometru ta' cables madwar il-pajjiż u dak it-target oriġinali rridu nilħquh u anki naqbżuh. L-Inġinier Fava qal li dan il-proġett li qed jitwettaq ukoll b'fondi Ewropej jirrifletti l-impenn kontinwu tal-kumpanija biex toffri servizz ta' livell għoli għaż-żminijiet tal-lum. Dan ix-xogħol tellaqnieh miċ-ċentru tal-estensjoni fejn qed naħdmu fih iċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-Imsida fejn qed inkunu qed nillinkjaw numru wkoll ta' substations. Dan ix-xogħol qed isir biex insaħħu l-erja tal-madwar kemm ta' Swatar kif ukoll Santa Venera u anke Birkirkara sabiex ir-residenti tal-madwar ikunu moqdija aħjar.